Id-diskors li għamlet il-President Miriam Spiteri de Bono fil-ġurament tal-ħatra iddomina l-faċċati kollha tal-gazzetti. Bil-ġurnal Il-Nazzjon jiffoka fuq l-enfasi li għamlet dwar il-presidenza tan-nies, fil-waqt li l-ġurnali bl-Ingliż jirrimarkaw fuq l-ħtieġa li niġġieldu l-kilba l-flus u l-korruzzjoni. Fl-analiżi tagħhom il-gazzetti qalu li l-President Spiteri de Bono ffukat fuq punti li jolqtu direttament l-isfidi li bħalissa għaddej minnhom pajjiżna. L-istess gazzetti qalu wkoll li l-President il-ġdid urid kuraġġ f'dan l-ewwel diskors tagħha u determinazzjoni li fil-5 snin li ġejjin tagħmel minn kollox biex iġib laqda fost il-Maltin. It-Times elenkat 10 punti importanti mid-diskors tal-President il-ġdid, bl-aktar punt sinifikanti jkun dak dwar ir-reba l-flus. Il-President saħansitra issostni li pajjiżna ħakmitu din il-marda li hija għar mill-vizzju ta' droga. L-Independent min-naħa tagħha għamlet referenza għal punt mid-diskors fejn Spiteri de Bono semmit l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia fejn sostniet li din hija ġerħa għad-demokrazija ta' pajjiżna. Ġerħa li għadha miftuħa beraħ u li qed nixxiddem. Kien hawn fejn il-President appellat ukoll biex ma nħallux l-inkjesti pubbliċi isiru għal xejn.